Natukom il-lejla tajba. Mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu fl-Arb Għawdex nilqgħukom għal xandira diretta għal lezzjo divina f'dan it-tielet ħadd ta' matul is-sena. Ħadd illi minn xi snin law fuq xewqa tal-Papa Franġisku huwa wkoll il-ħadd tal-kelma ta' Alla. L-istess Vanġelu minn San Mattew kif se nkomplu nisimgħu kull nhar ta' ħadd f'dan iċ-ċiklu tas-sena A jiddiriġina lejn dan is-suġġett sabiħ, il-kelma ta' Alla, illi toħroġ minn dak li huwa il-kelma li saret laħam, Ġesu Kristu innifsu. Is-sejħa li jagħmel illum lid-dixxipli hija wkoll sejħa lil kull wieħed u waħda minna biex kif qalilna darodu il-Papa Franġisku fl-omelija inħallu il-kelma tidħol fina, tibdel il-qalb tagħna u l-moħħ tagħna. Tibdilna, twassalna biex norjentaw ħajjitna lejn il-mulej. Il-lezzjo divina llum sejra titmexxa minn Monsinjur Anton Mizzi. Ejjew għalhekk flimkien nidħlu għal dan il-mument privileġġjat tas-smigħ tal-kelma ta' Alla li qed toffrilna l-Knisja il-lejla permezz ta' din il-lezzjo divina billi insegwu u nkantaw flimkien mal-kor l-ewwel innu Hawn jien ġej. Amen.
Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu, grazzja lilkom muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. Nitolbu. U Alla għajn ta' kull dawl u erf, int li bat l-libna Ġesu biex idawwa l-bnedmin, maħkumin mill-jasar ta' dlam, ħalli jagħmel minna il-kol komunità li timxi warajh. U kifu sejjaħ għal warajh di xxib li biex jaħdmu għas-saltna tiegħu. Ikompli jsejjaħ lilna llum biex iħarisna u ħarsitna tibqa' dejjem lejh. Triqatna jfittxu l-passi tiegħu u nkunu lesti li nagħtuh kull ma aħna u kull ma għandna. Bħalma għamlu l-ewwel dixxipli. Ibqa' għallimna l-ħsibijiet u s-sentimenti tiegħek. Ibqa' xandrilna l-kelma tiegħek. Ibqa' fejjaqna mill-mart kollu tagħna li jkitt il-ruħna u l-ġisimna. Ħalli bla ma qatt nifqu li nkunu u li tissaltna tiegħek. Bi Kristu Sidna. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Meta Ġesu sama li kienu arrestaw lil Ġwanni, warrab lejn il-Galilija. Telaq minn Nażaret u mar joqgħod Kafarnaum, qrib il-baħar, fl-inħawit ta' Zebulun u Naftali, biex hekk iseħħ dak li kien ingħad permezz tal-profeta Iżajija, meta qal: Art ta' Zebulun u art ta' Naftali, it-triq tal-baħar, art il-hemm il-Ġordan, Galilija tal-ġnus. Il-poplu li kien qiegħed fid-dlam ra dawl kbir. Dawk li kienu fart u dell il-mewt iddedawla lihom. Minn dak iż-żmien Ġesu beda jxandar u jgħid: Indmu għax is-satna ta' smewiet waslet. Huwa jdur ma' xatt il-baħar tal-Galilija, lemaħ żewġ taħwa, xmun jgħidulu Pietru u ħuh Indri. Qegħdin jixtu xbiek fil-baħar għax kienu sajjieda. U qalilhom: Ejjew warajja u nagħmilkom sajjieda tal-bnedmin. U minnu fih telqu xbiek u marru warajh. Wara li mexa minn hemm ra żewġ taħwa oħra, Ġakbu ta' Zebedew u ħuh Ġwanni, qegħdin fid-dgħajsa ma' missierhom Zebedew isewwu x-xbiek tagħhom u sejħilhom. Minnu fih telqu d-dgħajsa u lil missierhom u marru warajh. Ġesu dar il-Galilija kollha jgħallem fis-sinagogi tagħhom, ixxandar l-Evanġelju tas-saltna u jfejjaq kull xorta ta' mart u djufija fost il-poplu. Il-kelma tal-mulejn. Tifħir lilek Kristu.
Din is-silta li għadna kemm rajna poġġu qudiemna żewġ temi llum. Il-bidu tal-Ministeru ta' Ġesu fil-Galilija u s-sejħa tal-ewwel dixxipli. Imbagħad l-aħħar vers qisu summarju dwar il-Ministeru ta' Ġesu mal-folol. Fl-ewwel parti dwar il-Ministeru fil-Galilea illi għandha anke paralleli mas-sinottiċi ma' San Mark u anke ma' San Luqa. Fl-ewwel vers rajna meta Ġesu sema li arrestaw lil Ġwanni warrab lejn il-Galilija. L-arrest ta' Ġwanni kien effettwat minn Erodi Antipa, ibn Erodi l-Kbir, illi kien tetrarka tal-Galilija, imsejjaħ anke fil-Vanġelu xi drabi bħala sultan, u Erodi għalaq fil-ħabs lil Ġwanni l-Battista fil-fortizza ta' Makeronti, illi kienet fil-vant tal-Baħar il-Mejjet in-naħa t'isfel fil-reġjun tal-Perea, distrett il-hemm il-Ġordan li kien anke jaqa' taħt Erodi Antipa. U dan ġara għaliex Ġwanni l-Battista kien iċanfar lil Erodi billi kien iżżewweġ lil Erodja mart ħoħ Filippu ibn Erodi l-Kbir minn Marjammi. U din kienet tmur kontra il-liġi. U Ġwanni kellu l-kuraġġ illi jaqa' fil-Erodi dan waslitu għal biex jispiċċa fil-ħabs u anke l-mewt. Il-kelma arresta bil-Grek paradidomi u anke min-nom tagħha wkoll tfisser diversi affarijiet. Tagħti xi ħaġa f'idejn xi ħadd, jew tagħti persuna f'idejn il-kustodji jew rati, jew tarresta. Anke bit-tradiment fil-każ ta' Ġuda l-Iskarjota u anke li tfisser mbagħad li tgħaddi bit-tradizzjoni orali minn fom mal fom. L-arrest ta' Ġwanni kien ifisser it-tmiem ta' żmien ta' tħejja l-Messija. U meta sema bl-arrest tiegħu, Ġesu jibda il-missjoni tiegħu li jippriedka. Meta jgħid warrab lejn il-Galilija kienet mifhuma bħala impenn kuraġġjuż għall missjoni tiegħu. Xi wħud jaraw il-fatt li warrab lejn il-Galilija bħala pass ta' sigurtà, imma kemm Nażaret u anke Kafarnaum huma bliet fil-Galilija u bħal Perea jew taħt il-ġurisdizzjoni ta' Erodi Antipa. L-udjenza ta' Matteo probabbilment ma tantx kienet ma kellix tant għarfien tad-dettalji ġeografiċi u il-punt ewlieni hu li l-Galilija hi ċ-ċentru tal-Ministeru ta' Ġesu. Il-Galilija l-isem Grek Galileja ġej mill-Ebrajk Galil li tfisser ċirkondarju, dawra jew distrett. Kien distrett in-naħa ta' tramuntana tal-Palestina li kienet tasal sa xmara Litani fit-tramuntana u tmiss mas-Sirja fil-Girgal u sal-pjanura ta' Eżraelhom fin-naħa tal-ofsinar. Fil-punent ma tasalx mal-Baħar Mediterran imma tmiss mal-Feniċja fuq il-kosta u fuq in-naħa tal-Vant tmiss mal-ilmijiet tal-baħar jew l-għadira tal-Galilea. Il-Galilea għandha estensjoni ta' madwar 50 mil mit-tramuntana sal-ofsinar u 25 mil mill-Vant għall-punent. Kien reġjun popolat, muntanjuż imma fertili, fit-tramuntana tiegħu huwa aktar muntanjuż, muntanji li għolew sa 4000 pied, in-naħa t'isfel tal-Galilija insibu għoljiet iktar baxxi illi jaslu sa 15,000 pied. Il-Galilija kienet magħrufa bħala il-Galilija tal-ġnus, art pagana imdawra bil-pagani, il-Feniċi fuq il-punent, is-Sirjani fit-tramuntana u in-naħa t'isfel is-Sammaritani. Il-pożizzjoni ġeografika tagħha affettwat l-istorja tagħha b'invażjonijiet u influssi ta' popli, kif ukoll kienet salib it-toroq għal modijiet ta' toroq kbar ewlenin li kienu jgħaddu minnha f'kull direzzjoni, hekk it-triq tal-baħar minn Damasku tgħaddi mill-Galilea t'isfel l-Eġittu. Il-Galilea kienet it-territorju ta' tribujiet ta' Zabulun, Naftali, Asher u Isakar, meta l-Iżraelin kienu daħlu fl-art imwiegħda fi żmien Ġoswe. Fit-8 seklu qabel Kristu, l-Assiri fi żmien Tiglat Pileser it-tielet
ħafna mill-popolazzjoni tagħha kienet ġiet deportata u minflokhom daħlu ħafna barranin. U għalhekk sat-tieni seklu qabel Kristu it-territorju dejjem kien fidejn il-barranin. Kien wara r-rebħiet tal-Makkabej u l-aktar fi żmien Aristobulu fis-sena 104 qabel Kristu u s-suċċessuri tiegħu li l-Lut reġgħu irritornaw fil-Galilea tant li bejn is-snin 100 qabel Kristu u 100 wara Kristu għandna popolazzjoni ludija hemmhekk. Hekk li fi żmien it-Testament il-ġdid il-popolazzjoni kienet imħalta ħafna, Lut u pagani. Meta ċ-ċiviltà ellenistika u l-poplu tar-reġjun kienu ċentrati madwar Seforis, il-belt amministrattiva tat-territorju, u Teberija fuq il-baħar tal-Galilea. In-nies tagħha kienu miftuħa għal ideat ġodda bil-karatteristiċi li kellhom in-nies tal-Galilea imsawra fl-istorja. Għamilha l-aktar fertili biex tilqa' mgħallem b'messaġġ ġdid li seta' jwassal għat-tixrid tal-Vanġelu fostu. Difatti ħafna mir-rakkonti li nsibu fil-Vanġeli sinottiċi seħħew fil-Galilea u Ġesu għadda ħafna minn ħajtu u mill-ministeru tiegħu hemmhekk, tant li kemm meqjus illi kien mill-Galilea. Meta nqisu l-attitudni qisha mkabbra tal-Lut ta' Ġerusalem u tal-Ludija lejn il-Galilea kienet pjuttost baxxa kif naqraw fil-Vanġelu. Tista' toħroġ xi ħaġa tajba minn Nażaret? Imbagħad il-Vanġelu jgħidilna telaq minn Nażaret u mar joqgħod Kafarnaum qrib il-baħar fl-inħawi ta' Zebulun u Naftali. Nażaret hawnhekk fil-forma ta' Nazzara f'termini ta' sigurtà kienet wisq ċentrali u qrib ħafna l-amministrazzjoni f'Seforis u l-post fejn kienu jgħixu l-ġenituri ta' Ġesu. Dan il-post mhux imsemmi fl-Antik Testament imma għandu rwol sinifikanti fit-tradizzjoni Kristjana. Meta jgħid mar joqgħod Kafarnaum, qisu jimplika li akkwista f'dar f'Kafarnaum fil-majstral tax-xatt tal-Baħar tal-Galilea. Kafarnaum kienet il-belt tiegħu fejn kellu id-dar. Kien wasal iż-żmien li jsib post aktar adattat biex jibda il-missjoni tiegħu. Kafarnaum kienet belt b'aktar nies u aktar magħrufa minn Nażaret, kienet belt importanti bejn il-frontieri tas-saltla ta' Erodi Antipa u dik ta' Erodi Filippu, fuq waħda mir-rotot ewlenin bejn Damasku u l-Mediterran. U minn hawn wieħed seta' jaħrab lejn id-Dekapoli jew ġurisdizzjoni oħra billi jaqsam lejn band oħra bid-dgħajsa bil-lejl. Mattew meta jgħid li Kafarnaum fl-inħawi ta' Zabulon u Neftali qed juża ismijiet qodma ta' tribujiet ta' Iżrael li ma kienux għadhom fl-użu. Naftali kien it-tieni wild ta' Bilħa għaddejja ta' Raħel. Zebulun kien bin Lija is-sitt wild tagħha. Imma Mattew kien attent aktar lejn il-movimenti ta' Ġesu huma maħsuba li wettqu l-profeziji, u allura jispjega li l-moviment lejn Kafarnaum qed iwettaq ukoll profezija. Mattew meta semmi ismijiet antiki jiddefendi l-ħidma tal-Messija mhux mistennija f'din l-art milli fil-kapitali reliġjuża ta' Ġerusalem jew fid-deżert. Nażaret kienet fit-territorju ta' Zebulun, filwaqt li Kafarnaum kienet fit-territorju ta' Naftali. Rib il-baħar mifhuma minn Mattew bħala it-triq ewlenija minn Damasku fit-tarf ta' tramuntana tal-baħar tal-Galilea u li tinżel l-Eġittu. Mattew jaċċenna il-moviment ta' Ġesu lejn Kafarnaum rib il-baħar bil-kwotazzjoni minn Iżajja kapitlu 8-9. U din is-sitt kwotazzjoni li Mattew jagħmel fejn l-Evanġelista juża l-formola dan kollu ġara biex iseħħ dak li kien qal il-profeta permezz tal-profeta meta qal, illi minnhom Mattew għandu 10, forsi oħrajn iżidu iktar, kwotazzjonijiet b'din il-formola imsejħa kwotazzjonijiet ta' twettieq. Kważi nofshom insibuhom fl-infanzja. L-oħrajn huma relatati mal-Ministeru Pubbliku, id-dħul f'Ġerusalem, il-Passjoni u l-Mewt. Dawn huma meditazzjonijiet tal-Evanġelista fuq il-ġrajiet li qed jirrakkonta fihom juża wkoll forom kemm fl-Ebrajk jew fil-Griek tat-Testament l-Antik
juri il-konvinzjoni ta' Mattew li Ġesu dwar il-liġi u l-profeti ma ġejx biex inwaqqagħhom iżda biex inwassalhom għal milja tagħhom. Hemm kontinwità fil-pjan tAlla. Il-profezija illi jikwota Mattew versi 15-16, art ta' Zebulun, art ta' Naftali, it-triq tal-baħar, il-art il-hemm il-Ġordan, Galilija tal-ġnus, il-poplu li kien qiegħed fid-dlam ra dawl kbir, dawk li kienu fartu del il-mewt idda dawl għalihom. Il-kwotazzjoni ta' Mattew hija bbażata fuq it-test Ebrajk u Iżajja għandu hekk kważi l-istess kliem għajr frażi waħda. Art ta' Zebulun, art ta' Naftali, hekk issa fl-aħħar isebbaħ it-triq tal-baħar, il-hemm il-Ġordan il-Galilija tal-ġnus. Il-poplu li kien miexi fid-dlam ra dawl kbir, in-nies li joqogħdu fart id-dlam dawl idda fuqhom. Fit-test ta' Iżajja, il-kuntest oriġinali fl-ewwel parti tal-profezija hemm referenzi ġeografiċi: Zabulun, Naftali, triq tal-baħar, il-hemm il-Ġordan u Galilija tal-ġnus, illi jirreferu għal Galilija tat-Tramuntana u qed jitkellem mir-reġjun li l-popolazzjoni tagħhom ġiet deportata fi żmien l-Assiri, fi żmien Tiglat-Pileser fis-snin 733 u 32 qabel Kristu. L-ewwel deportazzjoni kienet minn Naftali u Zebulun u minn flokhom ġew popli oħra minn nazzjonijiet oħra. F'Iżajja il-baħar u il-Mediterran u t-triq tal-baħar hija triq li tieħu minn Damasku għal baħar Mediterran li tgħaddi mill-Galilija t'isfel it-triq li jgħidula Via Maris. Probabbilment l-istess triq illi l-Assiri użaw għall-invażjoni. Iżajja kien tkellem dwar dawk li kienu deportati illi jsibu tama f'Messija mexxej futur, kif li jġib islim u l-weda għalihom kif ikompli jgħid Iżajja ftit ta' vrus wara, għax tweldilna tifel, ingħatalna iben, prinċep ta' sliem, u sliem bla qies fuq it-tron ta' David wissaltna tiegħu. Din il-weda ta' Iżajja li dawl jitla fuq Zebulun u Naftali għal ħelsien tagħhom, Mattew jara li ġiet imwettqa bil-miġġa ta' Ġesu bir-residenza tiegħu f'Kafarnaum. Għalkemm Ġesu jerġa' jżur Nażaret darba oħra u jiġi rifjutat, u jqiegħed din il-belt bħala li tinsab fl-inħawi ta' Zebulun u Naftali, għalkemm din qiegħda biss fit-territorju ta' Naftali, filwaqt li jifhem il-baħar tal-profezija li kienet tirreferi għal Mediterran bħala il-baħar tal-Galilija. Meta jgħid Galilija tal-ġnus illi tfisser iċ-ċirku tal-ġentili, jiġifieri mdawra bil-ġentili, il-Galilija fi żmien Mattew kellha nofs il-popolazzjoni ġentili, nofsa b'kult pagan u bilingwa bil-Grek u bl-Aramajk. Dawn l-elementi kellhom xi influenza fuq Ġesu u anke fuq il-Kristjaneżmu tal-bidu, jagħmluha tinfetaħ għal missjoni tal-ġentili. Il-poplu li kien qiegħed fid-dlam, it-test ta' Iżajja qiegħed il-poplu li kien miexi fid-dlam, li oriġinarjament qed jirreferi għall-Iżraelin oppressi, imma Mattew b'din il-bidla żgħira qiegħed flok miexi, iġib it-test ta' Iżajja iktar qrib lejn il-missjoni ta' Ġesu, li f'Mattew kapitlu 3 fil-kliem dan hu ibni l-għażiż fih isibt il-għaxqa tiegħi, u identifikat li jirrappreżenta lill-Iżrael moti bħala patt tal-poplu u dawl għal ġnus. Hawnhekk il-poplu f'Mattew tinkludi wkoll il-ġentili u ma setax ikun post aħjar għal missjoni ta' Ġesu li kien imwiet id-dawl u li kien sar magħruf bħala Galilija tal-ġnus. Għalhekk kull oġġezzjoni li l-Messija ma setax ikun mill-Galilija issib respons qawwi. Meta Mattew qed jagħmel qisu enfasi fuq il-ministeru ta' Ġesu fil-Galilija, konxju li l-Fariżej fi żmienu kellhom iċ-ċentru tagħhom fil-Ġudea, kienu jikkritikaw il-moviment ta' Ġesu li kellu oriġni fil-Galilija. Bil-kwotazzjoni dwar l-irwol tal-Messija fil-Galilija, Mattew qed jirribatti il-preġudizzju reġjonali kontra l-Vanġelu u hekk juri l-irwol teoloġiku pożittiv tal-Galilija.
Ġesu wettaq il-ministeru tiegħu fil-partijiet li fihom kien hemm il-lut u qisu evita żewġ tibliet lut ellenizzati ta' Tiberija u Seforis, imma bit-twettieq minn Ġesu tal-profezija ta' Eżajija illi issemmi reġjun ġentili turina minn qabel għal aktar ministeru fost il-ġentili. It-test ta' Eżajija jwarrab il-fema tal-iskribi li kienu jinsistu li l-Messija kellu jiġi biss minn Betlem. Imbagħad fil-vers 17 jgħid minn dak iż-żmien Ġesu beda jxandar u jgħid indmu għax waslet is-saltna għax is-salta ta' smawiet waslet. L-espressjoni minn dak iż-żmien jew dakinhar jew dak il-ħin hija formola introduttorja biex tinawgura b'mod solenni il-ministeru ta' Ġesu. L-espressjoni hija użata 3 darbiet minn Mattew ukoll hawnhekk f'kapitlu 16 qabel l-ewwel tħabbira tal-mewt u kapitlu 26 meta jibda r-rakkont tal-passjoni biex turi bidu ta' perjodi sinifikanti fil-ministeru ta' Ġesu. Meta jgħid beda ixandar, ifisser li il-ħabbar, il-messaġġier, dmiru li jagħmel il-proklamazzjonijiet pubbliċi meta l-bniedem li jwassal messaġġ direttament mingħand ir-re. U il-verb li juża kerussejn, illi insibuh iktar minn darba f'din is-silta, tfisser tħabbar, ixxandar, tipproklama, mela tipproklama il-proklamazzjoni tal-ħabbar mingħand ir-re. Fil-kuntest Kristjan, ix-xandar tippriedka diversi temi, pereżempju il-magħmudija, jiġifieri l-ħtiġa tagħha, l-indiema għal maħfra ta' dnubiet u dak li jgħid San Pawl fl-ittra lill-Korintin mhux li nfusna aħna nxandru, imma il-Kristu Ġesu. Din il-kelma turina ċerti karatteristiċi tal-predikazzjoni ta' Ġesu. Il-ħabbar għandu fil-leħen tiegħu il-marka ta' ċertezza, jiġifieri l-messaġġ mingħajr dubji, mingħajr forsi jew probabbli. Ma tistax twassal lil ħaddieħor għaċ-ċertezza fil-predikazzjoni jekk il-ħabbar hu nnifsu fid-dubju. Il-ħabbar għandu leħen tiegħu il-marka tal-awtorità qed jitkellem għar-re, iħabbar kmand, liġi, deċiżjoni tar-re, mhux qed jaħseb mod imċajpar, imma ta' bilħaq jaf hemm awtorità profetika applikata għas-sitwazzjoni preżenti. Il-messaġġ li jwassal il-ħabbar ġej mingħand minnu akbar minnu, ġej mingħand ir-re mela ix-xandir, l-aħbar ġej minn sors aktar il fuq. Mhix espressjoni ta' opinjoni ta' persuna individwali, imma leħen Alla. Ġesu tkellem mal-bnedmin b'leħen Alla. F'Kafarnawm Ġesu beda il-ministeru billi xandar l-istess messaġġ ta' Ġwanni l-Battista, indmu għax is-salta ta' smawiet waslet. Imma bir-referenza għal Galilea tal-ġnus, l-aħbar it-tajba mxandra minn Ġesu tieħu dimensjoni universali sa mill-bidu. U kontrarju għal predikazzjoni tal-Battista, is-sejħa ta' Ġesu għall-indiema mhijiex imsieħba mit-teddid tal-korla li ġejja. Barra minn hekk fil-ministeru ta' Ġesu, is-salta ta' smawiet diġà bdiet tkun preżenti kif juri il-fejqan tar-raġel agħma u imbikkem maħkum mix-xitan. Iżda jekk qiegħed inkeċċi xjatem bl-Ispirtu ta' Alla, dan ifisser li wasletilkom is-saltna ta' Alla. Indmu bil-Grek metanoia jew metanoien il-verb jew in-nom ma tfissirx biss indiema jew soba ta' dnubiet, imma bidla sħiħa fil-ħajja, konverżjoni. Ir-raġuni mogħtija hija is-saltna ta' smawiet waslet. Il-kunċett tas-saltna messjanika li insibuh diġà f'San Mark u mogħti prominenza kbira f'Mattew. San Mark juża l-espressjoni saltla ta' Alla, imma Mattew jippreferi l-espressjoni ġudajka kurrenti ta' rispett u qima biex tevita l-użu tal-isem Alla. U minflok juża il-post fejn jagħmar Alla, biss għandha l-iżvantaġġ li twassal in-nies jaħsbu li jissaltna ibis fis-sema u mhux fuq l-ard. Għalkemm l-espressjoni saltla t'Alla San Mattew jużaha wkoll 4 darbiet. Fl-Antik Testament Alla nnifsu sultan fuq id-dinja la darba u ħalaqa
u speċjalment aktar fuq Izrael kif naqraw fl-imħall fejn Gideon il-mħallef jgħid il-mulej saltan fuqkom. Fil-ktieb ta' Samwel ix-xjuħ ta' Izrael imorru għand Samwel jitolbu għal sultan. Gradwalment det tidher li din ir-regalità ta' Alla tkun imwaffqa b'mod speċjali permezz ta' sultan messjaniku. Kif naqraw f'Ġeremija, araw għad jasal iż-żmien meta nqajjem lil David rimja ġusta li saltan ta' sultan. Fi żmien Ġesu il-kunċett tas-sultan messjaniku kien jiddomina l-ispekulazzjoni ġudajka skont il-viżjonijiet ta' Daniel. Il-Fariżew kienu jħarsu lejn is-salta ta' Alla li tkun imwaffqa fil-qlub il-bnedmin bl-osservanza sħiħa tal-liġi b'enfasi anqas fuq is-saltna esterna u viżibbli. Imma fil-ħsieb popolari tal-Messija kellu jkun wieħed rebbieħ li jeħles l-Iżrael mill-madma tal-ħakma Rumana. Dan kien wassal għal diversi rewwixti messjaniċi ġudajċi, l-aħħar waħda tintemm f'diżastru, it-tieni rewwixta ġudajka fis-sena 135 wara Kristu. Kien f'dan l-ambjent li Ġesu xandar il-miġja tas-saltna messjanika differenti minn dik mistennija mill-Lut, li kien ifisser sforz kbir għal Ġesu biex jikkoreġi dawn l-idejat, kemm fost il-poplu u anke fost id-dixxipli. Iż-Zebedew qaltlu ordna li dawn iż-żewġ uliedi joqogħdu wieħed fuq il-lemin tiegħek u l-ieħor fuq ix-xellug tas-saltna tiegħek. Ġesu ipproklama li s-saltna waslet u fil-missjoni ta' 12 is-saltna kellha tkun ukoll il-kontenut tal-predikazzjoni tad-dixxipli. Intom u sejrin x'għandru għejdu, is-salta ta' smiwiet waslet, fejqu l-morda, qajmu l-mejtin, fejqu l-lebrużi, keċċu x-xjatir. La darba Kristu ġie fl-umiltà u tbatija għandna toma tas-saltna speċjalment bil-Ministeru tal-Fejqan u li jitma' l-folol, għalkemm għada mhix il-milja, għalhekk hemm ukoll stennija għaliex f'ċertu sens hi wkoll fil-futur. Il-wasla tagħha tista' tkun mitluba kif ngħidu tiġi saltnatek. Wieħed għandu jħares lejn il-kunċett tas-saltna mhux f'sens ta' saltna territorjali imma regalità attiva jew ħakma ta' Alla permezz tal-Messija. Imma l-ġdid fil-messaġġ ta' Ġesu jikkonsisti fil-karattru preżenti tas-saltna u l-eżeġenzi tagħha. Niġu issa għat-tieni tema tat-test li għandna llum, is-sejħa tal-ewwel dixxipli. Din is-sezzjoni għandha tradizzjoni dwar Ġesu ċertament ġenwina, min kien imsejjaħ mill-missier issa qed isejjaħ oħrajn ħalli jkomplu ħidmietu. Huwa jdur ma' xatt il-baħar tal-Galilea li ma ħżewx taħwa x'mun jgħidulu Pietru u Ħoħendri qegħdin jixtħu xbiek il-baħar għax kienu sajjieda. L-ewwel ħaġa li għamel Ġesu fil-missjoni tiegħu kien li jifforma komunità messjanika jiġbor l-ewwel dixxipli u din l-azzjoni insibuha fl-erba' Vanġeli bix-xebħ u d-differenzi bejniethom. Meta jgħid idur ma' xatt il-baħar tal-Galilea qed jirreferi għall-għadira l-kbira fuq il-Vant tal-Galilea. Din l-għadira li hija 13 mil minn fuq għal isfel u wiesa 8 mili, Luqa li kien ġentili u vjaġġa ħafna qatt ma jsejħilha baħar imma għadira, l-għadira ta' Ġeneżaret. San Mattew isejħilha il-baħar tal-Galilea u San Ġwan isemmija wkoll bħala il-baħar ta' Tiberija u darb'oħra isemmi ż-żewġ ismijiet flimkien il-baħar tal-Galilea u Tiberija. Fl-Antik Testament għandha isem ieħor il-baħar ta' Kineret kif insibu f'Ġoswe u l-ktieb tan-Numri. L-għadira kellha forma ovali aktar wiesa l fuq u tkompli tul il-wiet tal-Ġordan. Il-wiċċ tal-għadira huwa madwar 686 pied taħt il-livell tal-baħar bi klima sħuna u l-art madwara fertili imdawra boljiet u muntanji. Fuq ix-xatt tagħha kien hemm diversi bliet fi żmien it-Testament il-ġdid. Ġeneżaret, Kafarnaum, Betsajda, Magdala, Tiberijade. Kien hemm ħafna sajjieda u anke dajes tas-sajd. La darba Ġesu mar Kafarnaum ħaġa naturali li jkollu kuntatt mas-sajjieda. Huwa sejjaħ hawn l-ewwel erba' dixxipli, tlieta minnhom Pietru, Ġakbu u Ġwanni
li kellhom relazzjoni fil-qrib kif narawhom fil-trasfigurazzjoni u l-agonija. L-ewwel żewġ taħwa xmun jgħidulu Pietru u Ħoħendri. L-ismijiet taż-żewġ taħwa jindikaw kultura mħalta tal-Galilea. Simona li hija l-forma Griega tal-isem xmun fl-Ebrajk u hawn Mattew jantiċipa l-isem li Ġesu jagħtih iktar il-qudiem bħala Petros bil-Grek Kefa bl-Aramajk li tfisser blata. Int fil-bidu tal-Vanġelu ta' San Ġwan int xmun tissejjaħ Kefa jew Pietru. Isem Indri huwa isem Grek u xmun Pietru oriġinarjament kien dixxiplu tal-Battista u t-tnejn kienu minn Betsajda ftit mil il-bogħod fil-lvant ta' Kafarnaum. L-industrija tas-sajt madwar l-għadira kienet prospera u tipprovdi l-għajxien lil bosta sajjieda permezz tas-sajt. Ċertament kien hemm diversi metodi tas-sajt, imma fil-Vanġelu tal-lum jissemma waħda permezz tat-terriħa casting net, kienet ċibka ċirkulari mitfuqa fil-baħar minn fuq l-art jew minn baħar baxx u meta tereq iddawwar il-ħut b'mod li meta tinġibed tifforma forma ta' qampina. Pietru u Indri kellhom din ix-xibka jixtħu ixbiek fil-baħar. L-istess għandu kelma oħra differenti San Mark. Hemm ukoll fil-Vanġelu mhux f'dan tal-lum dik li aħna ngħidula x-xibka ta' karkir, dragnet, li tissemma fil-parabola tax-xibka mitfuqa il-baħar. B'mod ġenerali jumbat hemm anke l-kelma bil-Grek ix-xibka. Fil-vers 19 u 20 qalilhom ejjew warajja u nagħmilkom sajjieda tal-bnedmin u minnu fih telqu xbieku marru warajh. Ġesu sejjaħ lil dawn is-sajjieda biex imorru warajh, ejjew warajja, kliem tekniku ta' mgħallem lid-dixxipli, kontrarju għal prattika tas-soltu fejn id-dixxiplu jażel li mgħallem, hekk kien fost il-Griegi u anke l-Lut. Però Ġesu jażelu id-dixxipli u kontrarju għal kif kienet id-drawa u turih bħala mgħallem radikali. Ġesu ma għażilx xi skribi imma nies artiġjani li bis-sena ikunu ta' servizz għas-saltla ta' Alla. Bħalma Alla għażel raja bħal Mosè u David biex jiraw il-poplu ta' Iżrael, Ġesu seta' isejjaħ sajjieda biex jiġbru n-nies. Dawn in-nies ma kellhomx skola, ma kinux influenti, onja, imma kienu nies sempliċi, imma f'din l-inizjattiva Ġesu imur il-hemm minn sempliċi relazzjoni ta' dixxiplu mgħallem. Il-ħsieb ta' Ġesu kien li jiġbor dixxipli biex iwaqqaf il-Knisja. Inti Pietru fuq din il-blata jien nibni l-Knisja tiegħi. Id-dixxiplu jmorru warajh, mhux biss jisimgħu imma jkollhom sema attiv, nagħmilkom sajjieda tal-bnedmin. Sajjieda tal-bnedmin tista' tkun proverbjali, meħuda mis-sena tagħhom, jew xepp litterali kif insibu f'Ġeremija. Arawni nibgħat jiena ħafna sajjieda, oraklu tal-mulej u jistadu. Dini waħda miż-żewġ figuri ewlenin li nsibu fit-Testament il-Ġdid, it-tieni waħda hija l-figura tar-raj. Xi awturi osservaw li sajjieda tal-bnedmin mhix immaġni tardiva Kristjana għall-missjoni, imma din il-metafora tagħmel sens jekk almenu uħud mill-ewwel dixxipli ta' Ġesu kienu sajjieda. Is-sejħa ta' Ġesu biex iħallu s-sena u l-familja kienet radikali, irid ikun mgħallem radikali li jitlob dil-għażla. Ir-respons kien wieħed immedjat fil-fatt għal darbtejn jgħid minnu fih. Fil-vers 21-22 imbagħad niġu għaż-żewġ taħwa l-oħra. Wara li mexa minn hemm ra żewġ taħwa oħra Ġakbu ta' Zebedew u ħoħ Ġwanni qegħdin fid-dgħajsa ma' missierhom Zebedew isewwu x-xbiek tagħhom u sejħilhom. Minnu fih telqu id-dgħajsa u lil missierhom u marru warajh. Biż-żewġ ulied ta' Zebedew iċ-ċirku ta' dawk li huma ta' ġewwa qrib huwa komplet. Mattew jagħmel enfasi fuq iż-żewġ taħwa fil-vers 18 u 21 għaliex huwa interessat fit-tema tal-ħajja tal-komunità u r-respons immedjat minnu fih ħallew kollox id-dgħajsa u lil missierhom il-familja tagħhom. U il-fatt li spiss huma referiti bħala ulied Zebedew jindika li kien hemm l-appoġġ ta' missierhom
u anke tal-familja tagħhom. F'kapitlu 20 Zebedew li tagħmel it-talba lil Ġesu biex wieħed joqgħod fuq il-lemin u x-xelluk. Imbagħad nerġgħu insibuha fil-rakkont tal-Passjoni kapitlu 27 illi fost in-nisa preżenti kien hemm ukoll u liet Zebedew. Ninnotaw ukoll li bħala crescendo involut fir-renunzja bħal fil-każ taż-żagħżugħani li Ġesu qallu jekk trid tkun perfett mur bih li għandek għatih il-foqra u jkollok teżor fis-sema imbagħad ejja u imxi warajja. Hawn ukoll l-ewwel żewġ dixxipli ħallew ix-xbiek ma tissemmix id-dajsa forsi kienu jistadu fuq l-art. Imma t-tieni żewġ taħwa ħallew id-dajsa u l-missierhom. Qishom l-Evanġelisti qed juru impenn akbar fis-sejħa bħala dixxipli. Dan ir-rakkont qasir tas-sejħa tal-ewwel dixxipli qisu jiffoka fil-mixja tagħhom bla riserva wara Ġesu u dan ir-rispons huwa eżempju ta' dixxipulat. Din is-sejħa kienet tfisser sehem fil-missjoni ta' Ġesu imma wkoll li jiltilqu l-familja u l-ħajja tagħhom bħala sajjieda. F'Mattew u f'Mark ir-respons tad-dixxipli kien motivat biss bis-sejħa ta' Ġesu, element qawwi li juri qawwa misterjuża, bid-differenza f'San Luqa kapitlu 5 ir-respons huwa l-qabda mirakoluża. Niġu għall-aħħar vers tas-silta li qrajna llum u dar il-Galilea kollha jgħallem fis-sinagogi tagħhom, ixandar l-Evanġelju tas-Saltna u jfejjaq kull xorta ta' Mart u djufija fost il-poplu. Dan is-summarju jikkonsisti fil-vers 23 għalkemm hemm żewġ tifrus oħra illi qishom transitorju bħala introduzzjoni għal kapitli li jmiss. Nibqgħu aħna fuq il-vers 23 illi jagħti fil-qosor il-ħidma tal-Ministeru ta' Ġesu bliema attivitajiet huma li jgħallem, ixandar l-Evanġelju u ifejjaq. Dan il-vers nerġgħu insibuh eżattament f'kapitlu 9 f'San Mattew, vers 35, illi qisu qegħdin jagħmlu inklużjoni għall-attività kollha li hemm imsemmija bejn dawn il-kapitli 4 u 9. Dan il-vers jikkonsisti fi frażi prinċipali segwita bit-tliet frażijiet li jibdew bil-partiċipju jgħallem, ixandar u jfejjaq. Ġesu jindirizza il-messaġġ tiegħu lil Lut għaliex kien jgħallem fis-sinagogi tagħhom u jfejjaq il-poplu ħalli jkun dawl għal ġnus. Ġesu għażel li jibda l-Ministeru fil-Galilea għax il-Galilea kienet biex ngħidu hekk imħejja li tirċievi iż-żerrija u jniedi l-ħidma tiegħu tal-predikazzjoni fis-sinagogi. Fil-Vanġelu ta' Mattew it-tagħlim hija attività primarja ta' Ġesu. Tagħlimu kien juri qawwa li kienet taġġeb u min kien jisimgħu għax kien jgħallimhom bħal wieħed li għandu seta' u mhux bħal kittieba tagħhom. It-tagħlim normalment mill-iskribi kien ikun mill-iskribi billi kienu familjari mal-Iskrittura. Imma Ġesu kien jgħallem biex isejjaħ lin-nies ħalli jarfu li huma bħala l-poplu iwettqu l-għan tagħhom bħala Iżrael għaddej, ikunu xhieda tal-glorja ta' Alla u jqiegħdu it-tagħlim ta' Alla f'qalbhom. It-tagħlim ma jiqafx mal-Ministeru ta' Ġesu imma jkompli anke wara l-qawmien u jgħaddi l-awtorità lid-dixxipli. Morru u għamlu dixxipli mill-ġnus kollha, għalmuhom iħarsu dak kollu li ngħidilkom jien. Kif rajna fiż-żewġ summarji, Ġesu mhux biss jgħallem imma wkoll ixandar. Ixandar ġeneralment fil-pubbliku u l-proklamazzjoni ta' natura reliġjuża u dan il-verb insibuh konness mal-aħbar it-tajba ta' Sion kif naqraw f'Iżajja 61. Inwassal il-bxara tajba lil fqajrin, inħabbar il-ħelsien lil imjasrin. Dawn iż-żewġ verbi, jiġifieri jgħallem u jxandar, insibuhom fil-bidu tal-kapitlu 11 ta' Mattew, meta jgħid telaq minn hemm biex jgħallem u jxandar fl-ibliet. X'inhi d-differenza bejn tgħallem u tippriedka? Bi kliem sempliċi, tippriedka hi primarjament tindirizza bidla fil-ħajja, tħeġġeġ b'qawwa u tinsisti li twarrab jew tilqa' idea jew azzjoni. Filwaqt li tgħallem
primarjament għandha lan li tgħaddi tarif, ġeneralment tinvolvi tagħlim etiku jew apoloġetiku, tispjega t-tifsira jew is-sinifikat tagħha. Spiss Mattew jindika s-sinagogi tal-Lut bħala s-sinagogi tagħhom jew fis-sinagogi tagħkom biex jidentifikawhom bħala l-postijiet fejn il-poplu ta' Iżrael il-Lut kienu jinġabru biex jitolbu u jisimgħu il-kelma. Opposti għal dawk tal-Lut insara, fl-ittra ta' San Ġagbu hemm darba nsibu juża l-kelma sinagoga li tfisser fil-laqgħat tagħkom u dan jindika wkoll allura qasma bejn il-Knisja u s-sinagoga, speċjalment fi żmien meta kien qed jikteb San Mattew fi żmien 80. Għall-ewwel il-bieb u l-katedra tas-sinagoga kienu disponibbli għal Ġesu. Ġesu kien jiffrekwenta s-sinagogi bħalma kien jagħmel anke San Pawl, jibda l-predikazzjoni tiegħu propju fis-sinagogi kif jgħid l-Atti tal-Apostli kapitlu 13 meta mar f'Antjokja tal-Pisidja u jiddeskrivi hekk. F'jum is-sibt daħlu fis-sinagoga u għadu bil-qiegħda, ġifieri Pawlu u Barnaba. Wara l-qari tal-liġi u l-profeti, il-kapijiet tas-sinagoga batu jgħidulhom l-aħwa jekk xi ħadd minnkom irid xi kelmtejn ta' tħeġġiġ lill-poplu tkellmu, għalhekk Pawlu għamel sinjal bidu u beda jitkellem. Wara l-indirizz fis-sinagoga kien ikun hemm ħin biex jitkellmu, jiddiskutu u jistaqsu. Is-sinagoga kienet il-post ideali fejn wieħed seta' iwassal tagħlim ġdid man-nies. Il-predikazzjoni f'San Mattew għandha dejjem bħala oġġett is-saltna ta' smewiet. L-Evanġelju tas-saltna hija frażi unika għal Mattew. L-Evanġelju tfisser aħbar tajba jew bxara tajba. Oriġinarjament tfisser iġġib aħbar tajba jew premju għal aħbar tajba. Imma fit-Testament il-ġdid din il-kelma nassoċjawha ma' dak li jgħid il-profeta Iżajja mill-kapitlu 40 il-qudiem meta t-tifsira hija ta' aħbar tajba ta' salvazzjoni ta' Sion wasal fil-qrib u anke jiddeskrivi l-istess salvazzjoni li tfarraġ lill-imġarbin. Ħalli nsemmi żewġ eżempji minn profeta Iżajja fejn għandna in-nom u il-verb. Kapitlu 40. Itla fuq il-muntanja għolja, int li tġib il-bxara tajba lil Sion, oli leħnek bil-qawwa kollha, int li tagħti l-aħbar it-tajba lil Ġerusalem. Ajat la tibżax, ejt lil bliet ta' Ġuda hawn Alla tagħkom. Hemm il-verb u n-nom. Jiġifieri ta' min ixandar jew li jxandar. Kapitlu 52 Iżajja. Kemm huma sbieħ fuq il-muntanja ir-riġlejn ta' min iħabbar il-bxara, ta' min ixandar is-sliem, ta' min iħabbar ir-rizq, ta' min ixandar is-salvazzjoni u jgħid lil Sion, Alla tiegħek isaltan. Mela il-ħabbar tal-bxara it-tajba qed iħaffef il-qudiem biex jipproklama r-rebħa ta' Jahwe u jħabbar Alla tiegħek isaltan. Iż-żmien ta' salvazzjoni u attwalment magħmul preżenti bl-istess aħbar. Fit-Testament il-ġdid m'hemmx rifless l-aħbar tajba partikolari ta' rebħa u jekk jirrifletti l-aħbar ta' twelid għall-eredi ta' Ċesari fi żmien ir-Rumani, it-Testament il-ġdid qiegħed l-aħbar it-tajba fit-twelid tal-uniku Salvatur veru u l-miġja tal-akbar saltna. Anke San Pawl juża ħafna n-nom u l-verb tħabbar jew ħabbar fil-proklamazzjoni ta' Kristu irxoxt u juża iktar minn kull kittib ieħor tat-Testament il-ġdid. Fis-sinottiċi l-aħbar it-tajba tinkludi t-twelid tal-Battista ta' Ġesu, ix-xandir tal-Battista, imma fuq kollox Ġesu jġib aħbar tajba kif għandna fit-test tagħna l-aħbar tal-Vanġelu tas-saltna li ġejja jew il-Vanġelu ta' Alla. L-aħbar it-tajba tas-saltna tinkludi anke sejħa l-indiema. U b'mod karatteristiku Mattew għandu interess ekleżjali, jagħmel enfasi fuq is-saltna messjanika ta' Ġesu, il-bxara tajba l-Evanġelju tas-saltna. Fl-aħħar nett għandna il-kelma ifejja kull xorta ta' mart u djufija fost il-poplu. Ifejja bil-Grek terapeo, aħna wkoll nużawha dil-kelma terapija.
bħalma kitbur fl-istar issib ħafna kliem kollha huma ġejjin mill-Grek, ontoloġija, oftalmoloġija u l-komplament. Terapija tfisser tieħu ħsieb, tikkura medikament, imma tfisser ukoll li tfejjaq tirrestawra. F'Mattew il-fejqan huwa marbut mal-proklamazzjoni, anzi hu parti mill-proklamazzjoni. Dan il-fejqan għandu oriġni fil-weda profetika ta' Ġeremija ta' ritornu restawr ta' Izrael mill-miżerji u l-ġerħat tiegħu. U nagħlaqlek ġerħatek u nfejqek bid-benġil tiegħek. F'Iżajja din il-weda imtennija ta' spiss u l-aħbar it-tajba ġġib restawru fejqan. Ifejjaq kull marda u kull nuqqas ta' saħħa fil-poplu. Dan il-fejqan nistgħu narawh anke fid-dawl tad-deskrizzjoni tal-qaddej sofferenti kapitlu 53 ta' Eżajija. Bniedem li bata u kien jaf x'inhu l-mart, refu fuq il-mart tagħna tabba bin-niket tagħna. U l-Evanġelista jirrelata t-twettiq ta' din il-profezija f'Ġesu meta bil-kelma tiegħu keċċa l-ispirti u fejjaq il-morda. Ġesu ma jiddistingwix bejn il-mart fiżiku u spiritwali, imma isibu xorta waħda il-fejqan. Ġesu bil-fejqan tiegħu ġie biex jeleb il-mart u l-ġieħ tal-bniedem. Ġesu ma waqafx biss jgħallem u jxandar il-verità bil-kelma, imma din il-verità tkun imwettqa bil-emil u bil-fejqan. Ġesu mhux biss ipproklama u fisser dwar is-saltna, imma wera awtorità ta' Alla billi fejjaq il-morda u keċċa l-ispirti. Dan ir-rakkont kollu jurina li Ġesu stenna il-waqt ta' Alla għalih biex jibda il-ministeru li ġibet ħafna nies u l-fama xterdet. Iżda diġà qabel ma beda l-ministeru tiegħu il-hemm il-popolarità u l-fama tan-nies, Ġesu għaraf profondament il-missjoni tiegħu afdata lilu minn Alla.
البولي معكم يبارككم على ليستا كلش المسير الابن والسبيرتو السانتو Amen. U jiena ma'kom sa tmiem il-kelma ta' Ġesu lid-dixxipli f'kull żmien lilna il-Knisja tiegħu. Ġesu iwedna li jibqa' magħna u dan jagħmlu b'mod tassew effettiv fil-kelma tiegħu. Iċċelebrajna f'dan il-weekend il-ħadd tal-kelma ta' Alla illi fid-Djoċesi ta' Għawdex nistgħu ngħidu illi qed ngħixuha f'sena sħiħa f'dan il-pjan pastorali illi jiffoka propju kollu kemm hu fuq il-kelma ta' Alla. U propju f'sintonija ma' dan fid-Djoċesi ta' Għawdex kif fżajna diġà anki il-ħadd illi għadda, l-Istitut għall-Ministeru Pastorali qiegħed joffri kors ġdid ta' introduzzjoni għall-Bibja illi joffri diversi għajnuniet biex wieħed jifhem aktar il-kotba mqazza, l-istorja, il-letteratura, l-awturi, it-taqsim, il-valur tagħhom u ħafna aktar. Daw kollu li jixtiequ japplikaw sabiex jattendu għal dan il-kors jistgħu jagħmlu dan sas-27 ta' Jannar propju permezz tal-website is-sit elettroniku tal-Istitut www.ipm.edu.mt. Qed taraw l-informazzjoni bħalissa fuq l-screens tagħkom. Il-kors jibda is-Sibt 11 ta' Frar. U intemmu din ix-xandira tagħna illejla bistedina bsejħa mill-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma illi jagħmel il-bieraħ minn dan is-santwarju hekk kif fil-jiem li ġejjin diversi volontiera fil-parroċċi u l-komunitajiet ħawċin se jqassmu lil kull familja kopja tal-Vanġelu skont San Mattew, il-verżjoni ta' Sajdon, sabiex propju tkompli tikber il-ħeġġa fil-qalb tagħna biex nisimgħu naqraw u nitolbu bil-kelma ta' Alla. Inħallukom b'din l-istedina billi issegwu l-filmat li se nurukom issa. Il-lejla tajba lil kulħadd. Din is-sena li qegħdin niddedikaw il-ħidma kollha tal-Knisja f'Għawdex għall-kelma tal-Alla, f'din is-sena sejrin inqasmu minn għada sa ras ir-Randan matul dan ix-xahar li ġej bejn it-22 ta' Jannar sa 22 ta' Frar. Qegħdin inqasmu f'kull dar, allura se jiġu jħabtulkom il-bieb f'kull dar biex iqasmu l-Vanġelu ta' San Mattew. Dan il-Vanġelu se jiġi imqassam f'kull dar għaliex? Għax jekk aħna rridu ngħixu tassew dak li aħna u li Alla,
Iridu nkunu mitħla ta' dan biex nitalmu x'jiġifieri u kif u x'jaħseb Alla fuqna. Il-bqija nibqgħu sempliċiment nesprimu l-opinjonijiet tagħna, l-ħsibijiet tagħna. U intom tafu li hawn ħafna idejat u konvinzjonijiet żbaljati dwar Alla. Ħafna. Għax jien naħseb illi għax jien jidher le, hawnhekk għandna kollox fil-Vanġelu. Għandna kollox. Mhux taħseb int jew x'jidhirlek int. Le. Imma x'jgħidilna l-mulej permezz tal-kelma tiegħu. Għalhekk inħeġġiġkom biex verament tilqgħu din il-kelma ma mhux biss. Tinqdew bija taqrawha din il-kelma. Jalla ma jkunx ħela ta' flus. Maħniex se nixbru flus, maħniex se nitħallsu ta' dan il-ktieb. Dan il-ktieb huwa bla prezz. Imprezzabbli. Biex ma jkunx ħela imma ta' flus, ejjew kull wieħed u kull waħda minna nippruvaw nagħmlu l-aħjar użu minnu. Fil-bidu tiegħu hemm introduzzjoni li tista' tgħinna kif nitolbu b'dan il-Vanġelu. Għaliex il-Vanġelu ta' San Mattew? Għax kif għadkom kif smajtu fil-Vanġelu tal-lum, fil-ħdud ta' matul din is-sena se nisimgħu il-Vanġelu skont San Mattew. Il-mulej jagħtina li nozzu dan id-don, dan ir-rigal tal-kelma li qiegħed jagħtina. Nirringrazzja lis-soċjetà tal-mużew li tatna il-verżjoni tal-Vanġelu ta' San Mattew li se jkun fidejkom fil-familji tagħkom. Permettu wkoll nirringrazzja lil dawk kollha li ħadmu. Kien hemm ħafna nies li ħadmu stinkaw biex din il-konsenja din lotja tal-iskrittura tista' ssir. U nirringrazzja wkoll lill-APS Bank li issussidja parti kbira mix-xogħol u mill-materjal. Grazzi b'mod speċjali lil dawk il-ħafna voluntieri li ser iqassmu l-Vanġelu matul dawn il-ġranet fid-djar tal-parroċċi tagħna.